Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech iddefenda b'kull mezzu qawwa li għandu lil Jason Azzopardi li ġie żvelat kif kellu kamra mħallsa mill-grupp ta' Jorgen Fenech fil-lukanda lussuża tal-Hilton f'Tel Aviv, l-Iżrael. F'kummenti lill-ġurnalisti Bernard Grech ħareġ u għal Jason Azzopardi dan billi qal li dawn affarijiet li jiġru u saħansitra kritika l-fatt li qed iqumu mistoqsijiet dwar dan l-aġir mid-deputat tiegħu. Dawn affarijiet li jiġru u jekk ħankunu naiv nippretendu li issa kulħadd iktar verġini mill-Papa naħseb illi qed inkunu anka naiv iżejjed. Huwa kompla jgħid li lil Jason Azzopardi ma jistax jitilfu u hawnhekk reħila jfaħħar lil dan l-istess deputat li ħaregal mill-grupp li kien imexxi suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan għalkemm b'dawn id-dikjarazzjonijiet ikkomprometta x-xogħol tal-Kummissjoni Etika u Mġieba tal-Partit Nazzjonalista li ser ikun qed jarbel il-każ. Ma rrid il-ħadd illi jintrema, ma rrid ħadd illi jitwarrab irridu nifhmu. Il-Dr. Jason Azzopardi huwa bniedem, huwa politiku li għandu kwalitajiet kbar ħafna, huwa politiku li jagħmel ħafna ġid dal-pajjiż. Intant, għalkemm b'dawn id-dikjarazzjonijiet favur Jason Azzopardi huwa komprometta x-xogħol tal-Kummissjoni Interna u ma ċċettax li s-sospensjoni ta' Jason Azzopardi hija meqjusa waħda finta. Mela ħaġa li hija sospensjoni finta ma naċċettajx u ma naqbilx miegħek. Fl-istess nifs li huwa ta' palata lil min fil-kampanja tiegħu għall-kap kien ġmielu jagħmel il-laqat miegħu fl-irkejjen mudlama fi ħwienet tal-kafe u għadir skomdu meta kien mistoqsi jekk kienx jaf qabel bil-btala ta' Jason Azzopardi ġewwa Tel Aviv f'kamra mħallsa mill-grupp ta' Jorgen Fenech. Kont taf biha din is-safra? Kif diġà qedlek mhux se nikkummenta. Kont taf biha din is-safra tista' tikkummenta dwar. Diġà qedlek mhumiex se nikkummenta fuq dawn id-dettalji għaliex issa l-każ qiegħed jiġi investigat.